Il-Partit Laburista se jtella maratona ġbir ta' fondi nhar il-21 ta' Settembru li ġej, jum l-Indipendenza, l-għada illi tintemm il-konferenza terba' tiem illi fost oħrajn se tiddiskuti idejat għal tiġdid. Dan ħabru d-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista il-Perit Daniel Mikallef fuq l-istazzjon 1-3 fejn stieden lil kull min jixtieq biex jinvesti fil-Partit Laburista. Il-maratona bit-tema Inġeddu Malta flimkien se segwi 4 tim konferenza intensiva bejn l-istrutturi kollha tal-partit. Fl-istess ħin, qabel il-bidu tal-istess konferenza ta' nhar it-19 ta' Settembru, il-Partit Laburista se jorganizza diskussjonijiet oħra fuq diversi temi bħall-IVF, Għawdex, is-sistema elettorali u l-edukazzjoni fost oħrajn. Lan hu illi minn dawn id-diskussjonijiet ikun jista' jitfassal qafas għad-diskussjoni li eventwalment ikompli implementa l-viżjoni tal-partit. Dan kien fissru wkoll il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela fl-aħħar intervista li kellu fuq l-istazzjonijiet 1 fejn enfasizza li jekk aħna lkoll inġeddu lil dan il-pajjiż flimkien nibqgħu forza politika ħajja u b'saħħitha illi dejjem moħħa fil-futur. Fuq il-programm Pjazza ta' Tlieta, propju meta ħabbar id-data tal-ġbir ta' fondi li jmiss, id-deputat mexxej tal-Partit Laburista qal illi dan hu l-mod kif il-Partit Laburista jwieġeb għall-isfidi, inkluż attakki mill-avversarji politiċi. Aħna bħala partit għal dawn it-tip ta' attakki ħansejħilhom hekk, aħna nwieġbu b'aktar ħidma. Qed inħeġġu lin-nies biex nhar il-21 ta' Settembru ser kun qed norganizzaw maratona ġbir ta' fondi wkoll għal dawk kollha li jixtiequ jgħinu il-Partit Laburista jibqa' l-akbar u l-aktar forza politika relevanti f'pajjiżna.